Il-21 baħri Filippin li ilhom abbandonati f'nofs ta' baħar abbord il-vapur tal-merkanzija MVA Ladybug kisbu mandat ta' arrest tal-vapur u bekk se jkunu jistgħu jipproċedu bil-qorti dwar il-futur tagħhom. Ma kisbu dan l-arrest tal-vapur wara assistenza mill-Federazzjoni Internazzjonali tat-Transport l-ITF u l-Avukati tal-General Workers Union. L-MVA Ladybug li huwa rreġistrat il-Panama tħalla abbandonat mill-kumpanija Ro-Ro madwar 15 mil nautiku il-barra mill-ibħra territorjali Maltin. Intant fuq bażi umanitarja l-awtoritajiet Maltin qed jgħinu lil baħrin Filippini fejn minn tarifi li kiseb One News jirriżulta li s-sibt li għadda Transport Malta ħallit il-vapur jidħol fl-ibħra territorjali Maltin fejn ankra madwar 11 mil il-barra minn Whiteline. Dan sabiex tkun tista' tingħata lajnuna lil membri tal-ekwipaġġ. Minħabba li l-vapur kien bla fuel, Transport Malta diġà ipprovdiet darbtejn il-fuel kif ukoll provvisti ta' ikel u xorb. Ikkuntattjat minn One News, Paul Falzon li huwa ir-rappreżentant Malti tal-ITF spjega li malli sar jaf bil-każ beda il-kuntatti ma' l-ekwipaġġ kif il-vapur m'għandux aġent uffiċjali appuntat f'Malta. Minħabba li l-kumpanija naqset milli tipprovdi flus la għall-bunkering u lanqas għall-ikel, l-ITF talbet li Transport Malta biex fuq bażi umanitarja u fuq bażi loġistika tagħti il-fuel lill-vapur. Paul Falzon spjega li l-kumpanija tal-MVA Ladybug Ro-Ro għandha problemi serji ta' finanzi, tant li l-21 baħri ilhom madwar xarejn u nofs ma jirċievu l-paga. Kien spjegati li l-każ ilu għaddej mill-Mejju li għadda meta l-vapur daħal fl-ibħra Maltin sabiex jieħu l-fuel. Dak iż-żmien il-vapur kien mikri minn kumpanija oħra u kellu tabija ta' karozzi u kien fiq triqtu minn Rumanija lejn l-Alġerija. Meta waqaf fl-ibħra Maltin, l-ekwipaġġ għamel azzjoni industrijali minħabba li ma kienx irċieva l-paga, iżda wara negozjati illi saru, il-vapur kompla fiq triqtu u l-pagi tħallsu. Falzon qal illi l-ewwel interess għall-ITF huwa l-baħrin u l-familji tagħhom. Il-vapur MVA Ladybug li huwa twil 232 metru m'għandux merkanzija fuqu u l-membri tal-ekwipaġġ din jistennew issa l-ordnijiet sabiex ikun jaf x'passi għandhom jittieħdu.